Il-Ministru Chris Fearne ikkonferma li fl-ewwel ġimgħa tas-sena ingħataw 1400 doża ta' tilqima Pfizer mill-10,000 li ntqal li waslu fl-ewwel konsenja li jfisser li għatfadal 8,600 doża x'intużaw minn dan l-ewwel lott. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll li sal-aħħar ta' Mejju se jkunu tlaqmu l-frontliners, in-nies vulnerabbli u dawk fid-djar tal-anzjani. Dan ifisser li l-popolazzjoni in ġenerali se jkollha tistenna 5 xhur biex tibda titlaqam. Dan meta sa ftit ilu kien qed jgħid li l-proċess tal-ewwel fażi kellu jkun konkluż f'April. Ifissru illi sal-aħħar ta' Mejju nkunu laqamna il-frontliners kollha, nkunu laqamna lil-nies illi qed jgħixu ġol istituzzjonijiet kollha, kif ukoll nkunu laqamna lin-nies vulnerabbli, jiġifieri dawk il-persuni il fuq minn 70 sena kollha u dawk il-persuni ta' taħt is-70 sena illi għandhom mart kroniku serju. Fix-xhur ta' wara Mejju nkunu nistgħu nagħtu l-popolazzjoni kollha dawk illi huma il fuq il-55 sena l-aktar li jkollhom appuntamenti illi jkunu waited biex ikunu fil-qrib. Intant mistoqsija ta' Net News dwar kemm waslu vaċċini sal-ġurnata tal-lum baqgħet mhux imwieġba u lanqas ma nataw dettalji dwar kemm qed jingħataw tilqim kuljum. Il-Ministru tas-Saħħa insista li s-sitwazzjoni ta' herd immunity se tintlaħaq sas-sajf u rridu nistennew sal-aħħar tas-sena biex titlaqqam il-popolazzjoni kollha. Dan b'kuntrast ċar ma' dak li ilu jgħid il-Prim Ministru. Il-mod ta' kif aħna qegħdin naħdmu bil-vaċċin il-ġdid jawgura tajjeb, jawgura illi sa Mejju nkunu laqqamna il-kull min huwa vulnerabbli ġo dan il-pajjiż u li mbagħad sas-sajf nkunu wasalna għal herd immunity. U waqt li kienet qed tingħata din il-konferenza tal-aħbarijiet, l-Aġenzija Ewropea għall-Mediċini approvat ukoll il-vaċċin tal-kumpanija Moderna, it-tieni wieħed li se jkun qed jiġi amministrat. Għalhekk pajjiżna mistenni jibda jirċievi konsenji żgħar ta' dan il-vaċċin li minnu hemm allokati mit-telf għal Malta. Sa issa bejn Pfizer u Moderna pajjiżna mistenni jkollu 95,000 doża tal-vaċċin sa Marzu, jew dożi għal 42,500 persuna. B'aktar kunsinni mistennija jaslu matul ix-xhur li ġejjin. Sa dan it-tant preferenza għan numru kbir ta' każi ġodda reġistrati l-erba', il-Ministru tas-Saħħa qal li dan jista' jkun kawża ta' 3 fatturi: in-nuqqas ta' dixxilpina tal-poplu fil-ġranet tal-festi, it-temp aktar kiesaħ u l-varjant il-ġdid. Chris Fearne qal ukoll li jista' jkun li fil-ġimgħat li ġejjin ikollhom jidħlu aktar restrizzjonijiet. Jekk minn naħa l-oħra l-fatturi li żied importanti jidhru li hija l-istaġjonalità, il-kesħa. Jew il-varjant il-ġdid li jfisser il-numru ħajbqa' għolin u l-pressjoni fuq l-ITUs tibqa' tiżdied, allura aħna l-ġimgħa li ġejja fil-ġranet li ġejjin la darba jkollna din l-informazzjoni iżjed eżatta jista' nkunu konstretti li nieħdu dawk il-miżuri li hemm bżonn biex inkomplu niżguraw is-saħħa tal-poplu tagħna u nkomplu niżguraw li l-ITUs jibqgħu u l-isptarijiet tagħna jibqgħu jiffunzjonaw u jibqgħu leħqu mal-każijiet ġodda illi jkollna. Kristina Majra għal Net News.